Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo qal li l-qatt f'pajjiżna żdied. Arrigo qal dan waqt il-programm Insight fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-ġimgħa filgħaxija waqt li kienet jiddibatti mas-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo. Aħna naraw li żdiedu n-nies qiegħda. Dwar din id-dikjarazzjoni, il-ġurnalistu preżentatur ġibidlu l-attenzjoni l-affarijiet huma l-kontra. Iżda Arrigo ma rridx jaf. Li l-qatt żdied. Fejn rajta xi ċifri l-kontra nuru? Iċ-ċifri hemm qegħdin. Al kontrarju ta' dak li qal Arrigo li qalu ftit wara li l-budget li ħabbar l-estensjoni tal-COVID Wage Supplement li salva eluf ta' impjiegi u wen eluf ta' negozji, statistiċi uffiċjali juru mod ieħor, tant li kull xahar il-qatt naqas. F'Awwissu għat-tielet ċahar konsekuttiv pajjiżna kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Fil-fatt, fi żmien ta' pandemija, skont l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, ir-rata ta' qatt ta' Malta kienet ta' 4.1%. Dan fil-waqt li l-medja fiż-żona euro kienet kważi d-doppju ta' Malta, jiġifieri ta' 8.1%. Fl-istatistika tal-Eurostat hemm miktub ċar ukoll li pajjiżna kellu t-tieni l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ fiż-żona euro. Hawnhekk pajjiżna ġie eżatt wara l-Ġermanja. Intant, meta kienet jitkellem dwar il-budget, il-Viċi Kap Nazzjonalista qal kif fil-budget il-Gvern m'għandu l-ebda viżjoni għall-pajjiż. Jiena nistaġeb kif jiġu u jgħidilna li għandi viżjoni. Arrigo, waqt dan il-programm, qal kif huwa mertu tal-Partit Nazzjonalista li saru l-miżuri tal-COVID Wage Supplement u loti tal-vouchers tal-100 €. Dan qal wara li d-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo kien mar fuq it-televiżjoni u sejjaħ il-vouchers tal-100 € bħala kupuni huma tal-mistħija. Dan hu pajjiż li spiċċajna b'ekonomija li ħafna nies fin-negozju saru jiddependu u jieħdu r-roħ jekk il-gvern jagħti l-kupuni. Le, din tal-mistħija.